George Farrugia, il-persuna li jingħata proklama sabiex jgħid il-verità dwar dak kollu li għandu x'jaqsam mal-iskandlu tax-xiri taż-żejt mill-Enemalta, iddikjara mal-Pulizija li l-kumpanija Intershore Fiduciary Services ma kienx taf bl-operat tiegħu. L-istess Farrugia iddikjara li l-Intershore, iffurmata minn Joe Cordina, l-avukat Martin Fenech u l-accountant Charles Sherry, ma kienx taf bl-invoices li kienu għaddejjin bejn Trafigura u Icon Limited ta' George Farrugia. Intershore Fiduciary Services lanqas setet tkun taf ukoll bil-ħlas tal-commissions li kienu għaddejjin għal fatt illi il-flus qatt ma għaddew mill-Intershore iżda kienu jgħaddu direttament mingħand Trafigura għal ġokont bankarju ta' George Farrugia fl-Iżvizzera. Dan iddikjaraħ l-assistent kummissarju Michael Kassar meta quddiem il-Maġistrat Claire Staffraċ Zammit il-ġimgħa filgħodu kompla jinstema' il-każ fil-konfront tal-ex chairman ta' l-Enemalta Tancred Tabone, akkużat bl-involviment fl-iskandlu tal-loti tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Enemalta. L-istatement ta' George Farrugia żvelat fil-qorti il-ġimgħa filgħodu jikkontradixxi għal kollox l-allegazzjonijiet li jagħmel il-ġimgħa l-oħra il-Ministru Tonio Fenech li akkuża lil Joe Cordina b'involviment dirett fl-iskandlu tal-loti tal-commissions bħala direttur tal-Intershore Fiduciary Services. Tonio Fenech kien saħansitra wasal biex jippubblika dawk li skont huwa kienu invoices illi Intershore kellha r-responsabilità tagħhom u kien qal illi dil-kumpanija kienet il-beneficjarja tal-flus kollha f'commissions illi kienet qed tirċievi Icon ta' George Farrugia mingħand Trafigura. Jirriżulta iżda illi b'dak li ntqal fil-qorti l-ġimgħa filgħodu bil-kontra ta' dak li qal il-Ministru Tonio Fenech, Intershore Fiduciary Services ma kienx taf bl-operat ta' George Farrugia u ma kienet taf b'ebda ħlas ta' commissions. Wara l-allegazzjonijiet ta' Tonio Fenech, id-diretturi ta' Intershore Fiduciary Services ċaħdu bil-qawwa kollha l-involviment fl-iskandlu tal-loti tal-commissions u bdew proċeduri kriminali kontra l-istess Ministru Tonio Fenech.